Diversi skejjel Maltin ġew premjati għal kontribut tagħhom favur l-ambjent wara tlestija ta' programm edukattiv li jsir ta' kull sena. Dan il-programm edukattiv bl-isem Dinja Waħda jitmexxa minn BirdLife Malta blan li t-tfal jitalmu dwar l-importanza tal-ambjent f'pajjiżna u l-importanza li minflok neqirduh nieħdu ħsiebu. Lina huwa messaġġ ukoll lit-tfal llum speċjalment wara dak li anke ġara f'din il-ġimgħa kemm huwa importanti li nipproteġu l-ambjent naturali anke fl-urban. Is-siġar huma importanti t-tfal hawnhekk tkellimna anke fuq dak li ġara u kif huma wkoll għandhom l-obbligu u għandhom anke dritt illi isemmaw leħenhom għax huma parti mis-soċjetà mal-Kunsill Lokali f'attivitajiet li jagħmlu l-iskola biex is-siġar li għandna fil-komunitajiet inżommuhom hemmhekk. Il-fi teacher fid-Direttorat tal-Edukazzjoni Desiree Fanzon qalet li dan il-programm ma jinkludix biss tagħlim teoretiku iżda wkoll tagħlim prattiku. Permezz ta' Dinja Waħda qed inġibu t-tfal konxi permezz ta' għarfien għax aħna ntuhom ħafna materjal ħalli jitalmu fuq dwar in-natura. Però Dinja Waħda wkoll daħlet ħafna experiential learning jgħidula illi inti daħħalt fl-attività mod kif it-tfal jiltaqgħu mal-kreaturi u man-natura li inti qed titgħallem fuqhom. Allura għandek żewġ aspetti, għandek il-moħħ qed jaħdem u flimkien mal-qalb. U din ir-riċerka turina illi meta daw it-tnejn jaħdmu flimkien inti qed trawwem adult illi sa jgħix b'mod iktar responsabbli lejn l-ambjent naturali. Il-programm jippremja kemm tfal tal-kindergarten, tal-primarja u anke dawk tas-sekondarja u dan fil-waqt li dawk li fl-aħħar 3 snin ipparteċipaw f'Dinja Waħda ġew ippremjati għal dan il-kontribut kontinwu.